Il-paċi miegħek, jien Sister Teresa, nilqek għal programm ieħor sejjer inħejjilkom post fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija, ekku nixtieq li l-lezzjo divina tal-lum namluha fuq silta mill-Vanġelu ta' San Mattew kapitlu 13, versi 24 sa 30. Li tlaħlek verament fid-dialogu ma' dan Kristu il-maħbub tagħna, li ma jafx ħlif jader u jħen kif ser nisimgħu. Se nirriflettu fuq waħda mit-tixbijat li Ġesu ġab lis-semmija tiegħu 2000 sena ilu. U llum qed isemmaħħa lilek biex ifissrilna aħjar xi tkun is-saltna ta' smewwiet. Allum kien hemm bidwi li żera iż-żerrija tajba fil-għalqa tiegħu. Imma ġiladu u fl-istess salqa żera s-sikrana. Ġara li meta nibet il-qamħ frott taż-żerrija tajba, nibtet ukoll is-sikrana frott iż-żerrija l-ħażina. Il-qamħ ġie maħżun u s-sikrana spiċċat fin-nar. Iżda dan seħħ meta t-tnejn ġew maħsuda u sa dan it-tant dan li ġej huwa importanti semmija għax fuqu jrid ikellimna l-mulej. Tħallew jikbru fl-imkien, ġifieri qabel ma ġew maħsuda, tħallew jikbru fl-imkien. Ħanaqra din is-silta preċiża kif ħarġet minn fom Kristu tagħna. Is-saltna ta' smewwiet għallhom tiġbaħ lil wieħed raġel li żara żerrija tajba fl-għalqa tiegħu. Iżda x'ħin in-nies kienu reqdin ġiladu tiegħu żara s-sikrana qalb il-qamħ u telaq. Meta mbagħad il-qamħ nibet u ħareġ iż-żbul, tfaċċat ukoll is-sikrana. Resqu l-qaddejja fuq is-sit l-għalqa u qalulu: Sinju, inti mhux żerrija tajba żrajt fl-għalqa tiegħek. Mela dis-sikrana mnejn ġiet? Iżdu qalilhom ħed il-biċċa għamilili xi għadu tiegħi. Trid immorru niġbruha qalulu l-qaddejja. Le, qallu, għax intom u tiġbru s-sikrana għandkom mnejn taqilgħu magħha il-qamħ ukoll. Erħulhom jikbru fl-imkien sal-ħsad. Meta mbagħad jasal il-ħsad ngħid il-ħassada: iġbru s-sikrana l-ewwel u worbtuha qatta għall-ħruq. Imbagħad qiegħdu l-qamħ fil-maħżen tiegħi. Hija silta importanti li nirriflettuha sew. Nafu li Ġesu fisser sew lid-dixxipli tiegħu dwarha fejn spjegalhom li dak il-bidwi huwa Alla. L-għalqa tirrappreżenta d-dinja, il-qamħ huma wliet is-saltna waqt li s-sikrana huma wliet il-ħażen. Sintendi, l-għadu li żera din is-sikrana mhuwa ħadd ħlief ix-xitan. Ekku eżis semmija, nafu li fid-dinja wkoll anki fl-istess Knisja ta' Kristu, anki madwarna aħna nsibu it-tajbin u ħżiena. Issa importanti li jien li qed nisma' ma ngħidx veru sewwa qed tgħid, ħajma dik jew dak. Le, imma issa huwa l-mument li jien tu jien insaqsu. Aħna ma min aħna. Aħna mat-tajbin jew mal-ħżiena, jien qamħ jew sikrana. Importanti li nirriflettu u nippuntaw subajna fuqna u mhux fuq ħadd ieħor. Bla dubju tinsewx Alla biss jista' jagħtina tweġiba u jiġġudika bla żball għal din id-domanda. Għax il-mulej waħdu kapaċi jinżel fil-font net tal-bniedem, jarbel ħsibijietu u jiflilu beżattezza l-intern tiegħu, moħbi għal għajnejn tal-bniedem imma miftuħ beraħ għal għajnejn Alla. Il-ġudizzji tal-bnedmin fuqhom infushom jistgħu jkunu żbaljati. Il-ġudizzji tal-bnedmin fuq l-oħrajn faċilment ukoll ikunu żbaljati. U dan nibbażah fuq dak li nsibu anke fl-istess Vanġelu. Ekku pereżempju, tiftakru dik il-mara li daħlet fid-dar ta' Xmuni l-Fariżew, fejn f'dak il-ħin kien hemm mistieden Kristu għall-ikel? Din min kienet? Liema ġudizzju sar fuqha? Għal Ġesu kienet mod u għal Xmuni kienet mod ieħor. Il-ħarsa ta' Ġesu lejn dik il-mara kienet ħafna differenti minn dik ta' Xmuni lejha.
għal Xmuni l-Fariżew kienet mara bi professjoni kera, kienet midimba magħrufa. Kienet u hekk baqgħet. Skont Xmuni kellha tibqa' ġġorr fuq għall-fama ħażina li akkwistat bid-dnubietha u ma kienx hemm ċans li tirpilja. Imma għal Ġesu mhux hekk, eżis semmija. Il-ġudizzju ta' Ġesu kien differenti minn dak ta' Xmuni u ta' sħabu l-Fariżej bħalu. Kienet mara li dnubieta li kienu ħafna inħaffrula għax ħabbet ħafna. Iva semmija b'dan il-mod iħares lejna Ġesu u illum irid jgħallem lili u lilek kif għandna nġibu ruħna quddiem dawk li jagħmlu l-ħażen. Ma nistgħux naħbu l-verità, id-dinja imħalta bit-tajjeb u l-ħażin. L-istess ngħidu għall-Knisja hija xibka fejn jidħol ħut tajjeb għall-ikel u ħut li mhuwiex. Dan jiskandalizzana u x'naqbdu nagħmlu? Nikkundannaw bla doċċ? Norbtu jdejna u nħallu kollox għaddej? Nieħdu atteġġjamenti żbaljati? Issib ta' min huwa medi wisq bl-oħrajn, medi biex jarrex u jitkixxef u jxandar l-iżbalji tal-oħrajn. Atteġġjament bħal dan qatt ma juri spiritwalità profonda. Ma tkunx ħaġa kbira li min ifittex jarraf id-dnubiet tal-oħrajn dan ikun jagħmlu biex b'xi mod u minn għalih jaħbi iċekken l-istess ħtijiet tiegħu. Oħrajn medejjin bl-oħrajn biex ixandrulhom dnubietom u minn għalihom dawn ix-xandara ta' dnubiet li jkunu se jgħinu għal konverżjoni ta' ħuthom li jridu jippurifikaw id-dinja, il-Knisja minn dak li hu ħażin. Inemsu għal żbalji tal-proxmu, ixandruhom u jinħbew taħt skużi bħalma soltu jingħad. Dan qed nagħmlu għax irrid il-ġid, għax għandi għan tajjeb, għax irrid li kollox jimxi sew. Bosta u bosta drabi, dawn ikunu qed iħallu lix-xitan jinqeda bihom. Ikun wisq jaqbel li għalmenu eżis semmija. Nieħdu ħsieb narfu id-difetti tagħna u nikkoreġuhom dejjem bl-għajnuna ta' Alla. Iva mal-qamħ hawn tikber ukoll is-sikrana. Tajjeb imma li nistaqsu aħna li rridu nkunu parti mill-qamħ. Kif għandna nġibu ruħna mas-sikrana li tikber ukoll fostna? Qabel ma nagħtu tweġiba jeħtieġ li nażlu sewwa bejn il-ħażen u min jagħmel il-ħażen, bejn id-dnub u l-midneb. Il-ħażen huwa nuqqas u diżordni. Id-dnub huwa offiża u ingratitudni lejn Alla. Il-ħażen għalhekk ma nistgħux naċċettawh. Qudiemu ma nistgħux nibqgħu reqdin. Id-dnub jeħtieġ li nikkumbattuh. Iżda min jagħmel il-ħażen eżis semmija huwa bniedem u jibqa' dejjem proxmu tagħna. Jeħtieġ għalhekk li nadruh, inħobbuh u ngħinuh biex jara fil-ħażen tiegħu, jindem u jsalva. Din il-modrija li jeħtieġ li jkollna lejn min jagħmel il-ħażen hija mibnija fuq ċerti fatti li tajjeb li nżommuhom quddiem għajnejna. L-ewwel, aħna l-bnedmin niġġudikaw biss fuq dak li jidher. Ebda tabib, ebda qassis, ebda maġistrat ma jaraf il-qalb u l-istorja intima ta' ebda bniedem. Dan Alla biss jafu. Huwa biss jista' jiġġudika min ta' bilħaq fil-fond ta' qalbu jagħmel parti mill-qamħ jew mis-sikrana. It-tieni, ħadd minnha ma hu kollu tajjeb u kollu ħażin, il-qamħ u s-sikrana jinsabu f'kull bniedem u kollha l-akbar qaddis li għadu qiegħed jgħix fid-dinja jistqar fil-bidu tal-qudiesa u kull meta jgħid il-qaddisa li hu wieħed mill-midinbin. It-tielet, min jafx konna nagħmlu aħna, kieku trabbejna fl-istess ambjent u sibna ruħna fl-istess ċirkustanzi ta' dawk li jagħmlu l-ħażen, min jaf jekk konniex nagħmlu għar minnhom. Ir-raba', min jaf ukoll jekk il-ħtija ta' dawk li qed jagħmlu l-ħażen taqax ukoll fuqna, li minħabba l-egoiżmu tagħna ma tajniex każ biex nerfawhom mill-injoranza, mill-faqar u mill-problemi l-oħra tagħhom.
Il-5 fuq kollox Alla nnifsu li waħdu biss jista' ta' bil-ħaq jiġġudika, juri l-akbar ħniena u sabar mal-midinbin. Min aħna biex naħsbu li mal-midinbin għandna nġibu ruħna xorta oħra? Min aħna biex naħsbu li nistgħu insalvaw il-Knisja u id-dinja billi nitilfu sabarna u nqaċtu bla doċ lil dawk li jidrenna li huma massikrana. Eżis semmija, il-mulej qed nistħajlu bħalissa ta' jipponta subaħ lej kulejja u jgħid stenna, ftit paċenzja. Domanda li aħna sikwit namlu fil-fatt hija għaliex Alla għandu tant paċenzja mal-ħżiena. U domanda oħra tiġbaħa, għaliex Ġesu ma milx knisja li fija jkun hemm biss it-tajbin, il-qaddisin, il-puri, il-perfetti. Knisja ta' mażulin safja, komunità li minna l-ħażen inqalab bl-eru u xniexel. Ekstennew li se jagħmel Kristu il-Messija ħafna lut. Ekriduh li jkun il-poplu talla, il-Farizej. Imma Ġesu għamel sewa sew il-kontrarju. Anki fil-grupp ta' 12 li kienu l-qalba tal-komunità l-ġdida tiegħu kien hemm saħansitra Ġuda. Il-parabola tal-qamħu s-sikrana hija waħda mit-tweġibiet li Ġesu ta' lil min xtaq jaf għaliex tas-sabar kollu mal-ħżiena. It-tweġiba ta' Ġesu hija li l-ġudizzju jagħmlu Alla fl-aħħar tad-dinja. Li mhux xogħolna li aħna niġġudikaw, li aħna maħniex kapaċi niġġudikaw. U kemm għandu raġun jgħidilna hekk. Aħna nafu nimxu biss fuq l-apparenzi. Ħadd minna m'għandu l-ħila jidħol tas-sew f'qalb ħaddieħor. Alla biss għandu l-ħila jagħmlu dak. Kemm drabi aħna stess narawhom ċari l-iżbalji tal-ġudizzju li jagħmlu l-oħrajn. Eżempju żgħir. Naf każ ta' sitta fabbrika li ma rridx impjega miegħu żagħżugħ għax kellu tpanġija fuq driegħu. Għalli dawk kollha kriminali. Jien kont nafu lil da żagħżugħ li kien bniedem tas-sew tajjeb. Jeħtieġ nikkundannaw il-ħażen iżda qatt ma nistgħu nittimbraw bl-ebda mod il-persuna bħala ħażina. Fid-dinja kif għedna hawn taħlita kbira tat-tajjeb u tal-ħażin. Ħafna jgħidu li huma nsara u wisq drabi jkunu Fariżej bil-maskra ta' nsara. Oħrajn jgħidu li ma jemmnu f'xejn u jgħixu ħajja onesta. Il-verità hi li l-bnedmin ma jinqasmux f'minu għal kollox tajjeb u f'minu għal kollox ħażin. Aħna l-koll taħlita tat-tajjeb u tal-ħażin. Alla jitlob minn kull wieħed minna fuq kollox żewġ ħwejjeġ. Li nieħdu paċenzja b'xulxin u li ma nibżawx minn xulxin. Kull wieħed minna jista' jgħin lil ieħor b'taħlita ta' sabar u ta' kuraġġ. Kull bniedem bil-fors li jibża xi ftit mill-kuntatt ma' bniedem ieħor għax aħna ħadd mhu eżatt bħal ħadd, kulħadd għandu l-karattru tiegħu. U m'għandniex nippruvaw nibdlu lill-oħrajn fix-xbija tagħna, nikkonvertuhom għall-idea tagħna tax-xjod tal-jom. Xogħolna huwa li ngħinu lil ħaddieħor iħalli lil Ġesu jibdlu fix-xbija tiegħu. Ir-riżultat ikun li għalkemm il-kol inkunu ftit jew wisq xbijat ta' Ġesu, kull xbija però tkun differenti, mhux kollha koppja ta' xulxin. U paċenzja kbira hija meħtieġa biex tikber l-imħabba eżis semmija. Mingħajr il-paċenzja m'hemmx dialogu. Il-ħbabberija timbena bil-ftit trid iż-żmien. U ġieli trid timxi toroq li mhumiex dritti li jserpu l-hawn u l-hemm. Jeħtieġ is-sabar ma' min jonqos biex ma jintilifx il-kuntatt miegħu, biex jibqa' jfittex il-ġebla li hu biss jista' jqiegħed fil-bini tal-Knisja biex iwieġeb għas-sejħa unika li Ġesu jagħmel lil kull wieħed minna.
u biex aħna nkunu l-mezz li bija dis-sejħa titwassal mhux biss ma rridux inkunu ġwejjef imma lanqas imkabrin jew imaġlin iż-żejjed. Iż-żmien li qegħdin ngħixu fih is-semmija mhuwiex iż-żmien tal-premjazzjoni u tal-kastig. Iżda huwa żmien tas-sabar tal-paċenzja ta' Alla mal-bnedmin. L-istess ħbieb u sikwit kienu juru ruhom ħerqana li Ġesu juri l-poter u s-seta tiegħu billi għall-anqas ma jħallix li l-ħżiena jirbħu u jittirofnaw. Iżda Ġesu baqa' miexi bis-sabar kollu. Is-sabar meħtieġ mhux biss biex jintelep it-tfixkil, iżda wkoll biex is-sokta jitwettaq pjan infassal fuq medda ta' sekli. Tafu intom is-semmija li meta aħna nitqarbnu inkunu qegħdin nirċievu is-sagrament tas-sabar ta' Ġesu. U anke l-Ewkaristija jew willa mhijiex l-isbaħ turija tal-paċenzja t'Alla. Meta nitqarbnu ejjew nitolbuh lil dal-maħbub tagħna biex itina sem xieraq minna din il-paċenzja. Ħalli għall-anqas ikollna biżżejjed biex nibqgħu nirrispettaw lil xulxin minkejja id-differenzi kollha li jista' jkun hemm bejnietna. Semmijaw nifqu għal pawsa mużikali ekku fejn fiha niggustaw il-kobor u l-imħabba immensa ta' dan Alla tagħna. Għalikom is-silta, non c'è Dio grande come te. Din il-parabola tas-sikrana u l-qamħ li jgħixu flimkien. Ngħidilkom il-verità jien qiegħda niskoprija fil-profond issa fil-ħajja tiegħi. Nibda minn fatt żgħir ta' ċertu pittur famuż ħafna. Dan meta xjaħ kellu artriti qawwija ħafna, tant li jdeħ saru mawġin ganċ, però xorta waħda kien konvint li jistinka, ipinġi u jpitter. U meta ħabib tiegħu qallu malfejn dan it-taħbid dan l-istinkar, dawn l-isforzi, tipprova tkompli tpinġi. Ir-risposta li qallu hija risposta li dejjem affaxxinatni u nżomma ħafna f'qalbi. Isimgħu x'irrispondih. Qallu ħanajdlek għaliex. Qallu għaliex l-ġieħ jgħaddi,
imma dak li hu sabiħ jibqa'. Xi ħaġa jekku li tenni ħafna lili fil-ħajja tiegħi. L-uġieħ jgħaddi, però is-sabiħ, is-sbuħija li tkun għamilt ta' ħajtek, dak jibqa'. Jiena nħoss li hija anki l-kelma li l-mulej irrid jgħid lilna llum fil-ħajja tagħna. L-uġieħ jgħaddi, l-ħtijiet, id-dunubiet, id-diffikultajiet jgħaddu, però is-sabiħ li joħroġ minn dan kollu, dak se jibqa' fil-ħajja tagħna. Għaliex it-tentazzjoni tagħna hija waħda. It-tentazzjoni tagħna hija l-istess tentazzjoni biex ngħidlek li kellu Hitler. Hitler qiegħed ħafna fija u fik għalkemm ngħidu kontra tiegħu. X'kienet l-intenzjoni tiegħu? L-intenzjoni tiegħu kienet li jqaċċat il-ħażin, li jeqerdu għax kien jiraġuna x'sens għandu li jitfal handikappati jżommhom ħajjin, lanqas ħakemm qed jixorbu enerġija, lanqas ħakemm qed naħlu flus fuqhom. Tajjeb kien jirraġuna da xejtan injection u neħilsu minnu. Għalfej nżommuhom ix-xjuħ, għalfej biex joqogħdu hemmhekk qed ibatu huma iżomm in-nurses magħhom l-isptar qed jonfoq fuqhom tant flus, aħjar taħlisom tkun qed tagħmel ħniena magħhom u tagħmel ħniena mas-soċjetà. Din it-tentazzjoni eżis semmija teżisti ħafna ġewwa fina li aħna neqirdu il-ħażin, neqirdu ekku dak kollu li aħna naraw dajjef, dak li hemm xieħ, dak li hemm ħażin ġewwa fija u fl-oħrajn neqirdu. U Alla jgħidlek ħallu s-sikrana tikber mal-qamħ, ħalluhom jikbru flimkien għaliex hemm bżonn jikbru flimkien. Il-qamħ għandu bżonn is-sikrana u s-sikrana għandha bżonn il-qamħ, hemm bżonn jikbru flimkien. U allura waħda mill-affarijiet ġodda li jiena u inti rridu nitalmu llum hekku lill-avventura tal-ħajja nisranija hija mentalità ġdida għal kollox. Irridu nitalmu nużaw is-sabar. Dan is-sabar jiġifieri mhux biss bil-ħażen ta' ħaddieħor, imma anke bina nfusna, bil-ħażen li hemm ġewwa fina li Alla qatt mhu se jqaċċad. Forsi tgħid u titlob spiss kemm nixtieq li Alla jqaċċad dan il-ħażen u Alla mhux se jisma' din it-talba għaliex hija talba idolatra, hija talba superva. Jekk Alla se jneħħilek il-ħażen kollu, ikollna problemi serji u anki loġistiċi. Ara x'supervja toħroġ jekk Alla jneħħilna dnubiet il-ħażen, is-sikrana. Mela din hija talba mibnija fuq is-supervja. Aħna ma nindunawx ovvjament. Alla dejjem se jħallilek xewka mill-inqas waħda fil-ħajja tiegħek. Importanti li s-sikrana tibqa' hemmhekk għaliex wara kollox Alla lilna sejħilna sabiex insiru divini, jiġifieri nixbħu lilu. Alla huwa dak li jieħu paċenzja bina, huwa dak li għandu sabar enormi bija, huwa Alla li jaħfer kieku huma l-ewwel dnub li jiena għamilt, kieku huma li jiena kont violenti Alla batni l-infern, kieku mhux qiegħda hawnhekk. Il-fatt li jiena qiegħda hawnhekk hija turija tas-sabar u l-ħniena li Alla wera miegħi hija sinjal li Alla għandu sabar kbir. U allura, jekk aħna msejħin biex insiru nixbħuh, irridu wkoll dal-istess sabar li għandu Alla magħna nużawh biex ikollna wkoll sabar lejn nfusna u lejn l-oħrajn. Eżis semmija, Alla femilu joġbu juri ħniena. Huwa jieħu pjaċir ħafna jurija din il-ħniena u intu jien irridu nagħmlu l-istess. X'jiġifieri turi ħniena? Tgħader lil minu ħażin u veru minu dajjef. L-ħniena hija kwalità tal-imħabba ma' minu dajjef, ma' minu midneb. Alla jieħu pjaċir juri ħniena. Il-gost tiegħu huwa meta jista' juri ħniena, joffri din il-mediċina propju lilna midimba. U għalhekk eżis semmija importanti, fundamentali fil-ħajja nisranija li aħna din il-ħżunija, din ħtijietna dejjem inżommuha qudiemna ħalli kull darba niftakru u naraw il-mulej jitfaħħa taħt saqajh, jarmihom dnubietna f'nofs ta' baħar
U dan jenna immens biex inkunu nistgħu naraw il-fedeltà tiegħu u allura jġalna nżommu postna. Jgħinna wkoll biex aħna jkollna ftit tas-sabar mal-oħrajn biex is-sabar li Alla qed juża miegħi jiena bil-mod il-mod inkun nista' nużah mal-oħrajn. Għax it-tentazzjoni tiegħi u tiegħek hija li jiena dejjem inqaċċat il-ħażin li nara madwari inqaċċtu. Dik għandha tkun hekk, l-ieħor għandu jkun hekk u sejrin. Tinsewx, Alla dejjem jgħidilna u jallimna, għodu attenti. L-ewwel neħħi travu li għandek f'għajnejk, imbagħad iva neħħi t-tibna li hemm f'għajn oħtok. X'inhu it-travu li hemm f'għajnejk? Taf x'inhu? U l-vizzju tal-ġudizzju. Meta jiena qed niġġudika jgħidli Ġesu Kristu jiena nkun qiegħda niżbalja, anki meta l-fatti jkunu veri. Għaliex jiena ma nistax niġġudika, għax jiena qatt ma naf il-persuna l-oħra minn xi għaddiet, għaliex Alla qatt ma jiġġudika fil-fatt, għaliex Alla l-ġudizzji tiegħu huma dejjem il-ħniena, għaliex Alla jaf minn xiex il-persuna tgħaddi u jien ma nafx, faċli tpalla, faċli tagħti parir. Jien meta nisma', meta ninduna, kemm hemm uġigħ profond fil-ħajja tan-nies, allura meta tiskopri dan l-uġigħ diffiċli ħafna biex meta bniedem taraħ jidneb tgħid il-fatti huma ovvja li tħossu tgħid ġewwa fik imissu jistħi. Imma tieqaf għax int ma tafx. U għalhekk Alla dejjem juri ħniena magħna, għalhekk ma jgħidilniex imissna nistħu għax huwa jaf minn xiex ngħaddu. Ekku qabel nagħlaq eżis semmija, nitlob l-Alla għalija u għalikom ħalli jagħtina dan ir-rigal illum, rigal prezzjuż tas-sabar u l-modrija ma' nfusna u mal-oħrajn u għerf kbir dan. Modrija kbira mas-sikrana li hemm ġewwa fina u madwarna. Insellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Come and go with me.